ejja x-xatt. U wara, skużi l-kelma, iż-żibel ta' turist li jkun hemm. Għandi filmati, naddihomlok jekk trid. Jiġġieldu, jidħlu bil-boat parties, għajjat, jaqsmu bladdoċ, jbulu fis-Central Strip, fuq mal-bankina mal-karozzi. Disastru hekk ta'. But it's not a joke. U resident jibat li. Jiena, x'nista' nagħmel? Nirrapporta. Inti kellek video ieħor fej kien hemm xi qed ibul mela jaqred Fontadir hemm kien. Kwisisana. Mela, dik kienet mela. Ħabar kwestjoni ta' dranax kien joħroġ. Kellna laqgħa tal-Kunsill, kelli l-karozza parkjata riddut. Kont sindku diġà inti? No. Ok. L-sena, sindku, yes. Konti li xar. Mixi l-karozza, kien hemm il-Kunsillier Pier Portelli miegħi, għatlu titnaqtak, għalli għadem xija. Tħad fil-karozza, u għammur nirċekja ħarġ dranaċ. Unżilt, u nizel, ċempilt, wieħed jibih il-ġelati, jemmek, u biex liċar ċempillu najdlu prepara l-ġelat. U ma rispondinix. Kien hemm ommu fil-van. Inżilt fuq il-blat, u bdejt nara jekk waqaf xi ħireġ u mhux ħireġ. U satan ċempilli dan tal-ġelat, Jonathan, u tila, hemmhekk hemm rampa, titlek u terġa' titla jew taraġġ. U tila, u jien għatlu, kalla jrid se nibdew bin-nies jbulu fuq il-blat. U jiena għanibqa' miexi. Għadina spiċċat tajjarni, badafolu, u minn kollox tajjarni. Dak il-ħin għatlu għanaqta, għatlax malaj, ikunaw xi resident, għax di fil-gallerija l-lum il-ġurnata, kolħad bil-mobile fidu, jiġbidlek kollox ritratti, għat anke l-ima. Tidaj bil-Madonna, balle bil-Madonna, għattila min jgħatla ma tistax dbur fuq il-blat, bl-Inglis għatla you cannot piss on I do what I want. Dak il-ħin, ma mbetet għatlu naqta, għannuħol kilometrat, u fil-flok. Kien fuq video, uġi video. Għat, uħallejtu. U fatti jina għandi il-video, kelli il-video, fejju, dan li kien maħħa, għabat. Dan il-video, mmejda, li d-dalla u Julian. Daku, araħ. Dar? Tub. Xi daħadek bull? Bull. Fodi daka għalija. Għalija il-Ministru tal-Sports, mistubat għalija u batal Olympics, għax konna niddu. Kapaċi. Aħba kif ħadek. ħadni eżatt, u dak kont. Dak hemm 30 metru, hemm 20 metru żgur. U konsular il-fuq. Dak il-ħin. Għasa ħares lej, slow motion għalija, naqa mużika. ċempit il-lassa ma rispondux. Dak il-ħin jiena għattek għalaqtajnija, għalaqta xkot mġuħ. U bat bord ġibt naqra silċ u għek, u għat kemalli, kif ma nżilċ għalih? Kont nitlef l-argument kollu. ċempit lassa, ma rispondux. Bat l-sopredendent, u bat għabadni, u bat ġo l-polizija, da saddada għaddom emmek, għatlom, tinżilx minnaw, għaxa jahrab lek. Insomma, dawn ħarbu. L-għada, ċempet li persuna, għat li naf minnu tali, għat li dettalji kolla. Sammurat il-polizija. Ma kellux Maltin. Ma kellux Maltin, ma sanajlek. U sabu minn omma. On the 30th March, kelli l-orti. Wasalt l-orti, u nara dan li tefal il-bot, din li kienet toffendik? Toffendini u xarab naqra l-blat, ommu missiru, għedin sow, u għadiri, dak il-ħin jenat darbnina mit naħfillu. Għax rajt, ma kienieċ għax kienu vodi xibluwa ta' dak il-ħin u kollox, kienet la rusa tiegħu għax għadif l-imkien u kollox, wara ġi kellibni u koll, mommu missiru tal-affari tagħhom,
kienet naqra bluwa ta' dak il-ħin. Xeta għandu għadu zaħiru jidher. Għadu zaħir. Wadiri, dak il-ħin il-maġistrat għattila jien irrit naħfillu. Mela, tlaqna?